45 kunsill lokali f'Malta u Fgħawdex se jibbenefikaw minn allokazzjoni totali ta' aktar minn 3 miljun euro sabiex iwettqu proġetti fil-komunità. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli. Intqal li permezz ta' dawn il-proġetti se tkompli tiġi msaħħa l-kwalità tal-ħajja u s-saħħa tal-komunitajiet tagħna. F'dawn l-aħħar snin din l-iskema bdiet tinħareġ għal kunsilli lokali kollha sabiex l-istess kunsilli jersqu huma bi proġetti li jtejbu l-ħajja tar-residenti fil-lokalità rispettiva. Dawn il-proġetti għandhom il-mira ta' sostenibilità soċjali, l-aċċessibilità u l-inklużjoni filwaqt li jiżdied l-investiment fil-kwalità tal-arja. Is-Segretarju Parlamentari Zerafa Civelli qalet kif il-proġetti mresqa se jipprioritizzaw is-saħħa fiżika u mentali tar-residenti kif ukoll spazji miftuħa. Ifisser 3 miljun euro u aktar investiti fil-familji Maltin u Għawċin permezz ta' proġetti u inizjattivi li l-Kunsilli Lokali se jkunu qegħdin joħolqu biex ikollna komunitajiet aktar b'saħħithom, lokalitajiet iżbaħ u aħjar. Id-Direttur Ġenerali għall-Gvern Lokali Emil Vassallo qal li d-Diviżjoni qed terġa' tniedi din l-iskema ta' finanzjament sabiex il-Kunsilli Lokali jkunu f'pożizzjoni aħjar li jwettqu proġetti jew inizjattivi biex jgħinu l-komunitajiet tagħhom ikunu aktar b'saħħithom.